change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today the same. You're everlasting. Where to turn, where could I go? Where on earth could I go? I look to you, there's no other way. Daw l-aħħar programmi ħsibna li niltaqgħu maż-żgħażagħ u ġo Paċeville, il-post fejn ikunu ż-żgħażagħ. Jekk tiftakru il-ġimgħa l-oħra kellna magħna il-Massimiliana u tħaddidna dwar il-ħajja tagħha. Illum għandna magħna lil Kersi. Grazzi Kersi jekk illi għoġbok titkellem magħna għal dan il-programm. Ftit ilu kont qed tgħidli illi inti għamil żmien il-bot minn Alla u ma kontx tidħol il-Knisja, ma kontx tmur qudies. Tista' tgħidli għaliex ġralek hekk għax aħna prattikament Malta kulħadd jitrabba fil-reliġjoni, ġifieri jiġi Muhammed u jagħmel l-ewwel tqarbina u l-Griżma. Għalhekk qed nistaqsi. Bħalma tgħid inti jiena wkoll kont trabbejt b'dak il-mod li kont m'għamda u għamilt il-traċċett u hekk. Imma mbagħad jisni hekk meta bdejt nikber, jisni bdejt niddubita lil Alla, bdejt ngħid għax isek mhux xi ħaġa fiżika, ma tistax jekk tħoss xi ħadd ma tistax tarah u ma tistax tistaqsih. Allura jibdew jiġu ħafna dubji u tibda tgħid imma veru jeżisti, veru jħobbni u mingħajr ma trid hekk isek timxi titlaq il-bot minnu. Għazbis tkun taf kif, imma hekk tiġri waħida u tgħid għax ma jkollokx jisu interess, ma tarax dik il-ħaġa u motivazzjoni. U tispiċ mhux isek tiddeċidi tajt ma rridx nipprattika r-reliġjon, ma rridx ngħixha, imma ssib ruħek hekk qed tgħid inti. U jiena naħseb anke mill-esperjenza tiegħi maż-żgħażagħ naħseb illi numru konsiderevoli ta' żgħażagħ jiġrilhom hekk, jiġifieri jagħmlu perjodu fejn jistemħu jgħidu ijara jien. Mhix qiegħed viċin ta' Alla, ħareġ minn ħajti Alla u għalhekk ma mmurx knisja ma nipprattikax. Hija xi ħaġa li tiġri bil-mod il-mod, għas tkun taf kif qed tiġri u inti issaqsi u ma jkollokx jisu it-tweġiba liha. Li tikkonvinċik biex tgħix viċin ta' Alla. Mbagħad isek tintefa' fuq affarijiet oħra tgħid u hija tħallija, mbagħad tintefa' fuq affarijiet oħra tgħid u ħanoħroġ u ħanagħmel hekk u ħanagħmel hekk. U issib ruħek jisek tistembaħ kif qed tgħid inti għas tkun taf kif wasalt dik l-estremità. Issa l-Vanġelu jitkellem fuq il-konverżjoni speċjalment tal-ħadd. Ġifieri li jiena kont mixi fit-triq il-bot minn Alla u mbagħad għamilt il-bidla dort lejn Alla. U inti kont qed tgħidli li din il-bidla għamilta inti, illum inti pratikanti erġajt, jiġifieri erġajt tħoss il-bżonn ta' Alla f'ħajtek, il-preżenza ta' Ġesu bit-talent tiegħu u tmur il-Knisja qiegħda. Tmur kull nhar ta' Ħadd il-Knisja. Kull nhar ta' Ħadd u nipprova anke matul il-ġimgħa issax. Jiena ġrat li hekk għax imbagħad wasalt fi stat li qed imma x'għandi jien f'ħajti u isek idħoss dak il-vojt ġo qalbek mingħajr għax orajt ikollok affarijiet oħra, il-ħbieb, il-familja, tuħu gost, imma mhumiex kollox fil-ħajja u l-bniedem u kif inhu magħmul jinduna jgħid imma għaw xaġi iktar għal-ħajti, jisek tħoss dak il-vojt ġo qalbek. U bdejt insaqsi u bdejt nara ngħid imma kif, imma għala. U ngħidlek il-verità hekk imbagħad kont qiegħda l-iskola u kont nara nies l-iskola hekk ikollhom dik id-tbissima u id-tbissima tkun tiġi mhux minn barra biss imma sinċira minn ġo qalbhom. U staqsejt minn fejn ġejja dik. Eżatti, diki, u mbagħad hekk isek tagħmel ħbieb magħhom u għalol tibda tgħid isek tistaqsi hekk, imma mbagħad eventwalment tgħid jien nixtieq għandi dik il-ħaġa li għandhom huma, nixtieq li jkolli dik id-tbissima tiġi minn ġo fija sinċira hekk. U bil-mod il-mod jisni bdejt nersaq lura. U bdejt nistaqsi d-darba ma b'mod tajjeb. Tipo hekk li Alla fejn intek imma ħerqa li tiltaqa' miegħu. Eżatti. Qabel kont iddubita b'mod dubju kont tagħmel mistoqsija Alla fejn in. Eżatt. Speċi ma nemminx. Issa tagħmilha tom bid-dillu tgħidu Alla fejn in. Eżatti. Għax naf li qiegħed hemm
u nixtieq niltaqa' miegħek sabiħa dina. Interessanti wkoll li inti bqajt fil-ħajja normali, jiġifieri jekk meta kont il-bot minn Alla, kont tiġi Paċeville u forsi kont tiġi bl-iskop li ssib xi ħaġa li timlilek il-vojt. Għax din il-punt illi fid-dinja tal-lum għandna ħafna ximlilna ħajjitna. U tista' tipprova ssib ximlilek ħajtek u forsi għal-mument jimlijilek ħajtek id-divertiment, il-ħbieb, ix-xogħol, is-sodisfazzjoni, il-flus, is-safar, il-ħruġ. Għajt li trid taħseb li ħajtek mimlija. U inti tajt li mamluwilekx ħajtek dawn l-affarijiet. Ħalli ngħidlek, dawn l-affarijiet jimlulek ħajtek temporanjament u jisu dak il-ħin orrajt tgħid kollox sew, imma mbagħad eżatti wara taqa' u l-vojt ikun ħafna ikbar minn qabel. Imma falla sibt dik il-ħaġa li imlietni u kienet xi ħaġa stabbli li dejjem hemmhekk imlietni. Ġifieri mhux ta' issa mbagħad wara nerġa' naqa' kif kont jew għal. Hekk Alla jagħtik dik il-ħaġa li tgħid għal dejqek. Itik il-milja. Il-kelma Ingliża sabiħa fulfilled. Eżatt, dik. Ġifieri m'hemm xejn joqgħod iktar. Il-vojt imlejtu kollu. M'għandix nimla iktar. U Alla jtik il-fulfillment. U anka tani dik il-fulfillment u ma jfissirx li jiena ma nagħmilx affarijiet kif qed li inti xorta għadni noħroġ hekk. Anzi issa nieħu gost iktar. Għax għandi dik il-feeling ta' fulfillment kif qed tgħid inti. Imma fl-istessin xorta kapaċi nieħu gost. U mbagħad wara ma nerġax naqa' kif kont. Dik is-sabiħa. Allura hija xi ħaġa vera sabiħa. Għax għandek lil Alla f'ħajtek, ejja ngħidu tiġi Paċeville u tieħu gost. Imma mbagħad mhux tmur id-dar u tħoss il-vojt, le. Ħadd tħossok mimlija għax hemm Alla f'ħajtek. Jalla tkompli hekk Kersi u bħalek jagħmlu żagħżagħ oħrajn. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dawk il-jiem der Ġwanni l-Battista jippuritka fid-deżert tal-Ludija u jgħid: Indmu għax is-saltna tas-smawiet waslet. Għax għalih kien ingħad permezz tal-profeta Eżajja meta qal: Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu l-libsa tax-xar tal-ġemel, bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu u l-ikel tiegħu kien ġradijiet u għasel selvaġġ. U kienet murandu Ġerusalemm u l-Ludija kollha u l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan u kienu jitamdu minnu fi xmara Ġordan huma u jistqarru dnubithom. Kif ra bosta mill-Fariżej u mis-Saduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu għallilhom: Ja nisel il-lifat, min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Għamlu mela frott xieraq tal-indiema u taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom għandna b'missier lil Abram. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem ulied lil Abram. Il-mannara ġat resqet ma' għerq is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni u jien ma jistħoqlix inġor il-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fil-maħżen, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix.